għandi ħdejja propju il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Dr. Adrian Delija, illi apparti u minkejja li għandu ħafna impenni politiċi bħalissa anka sa dalodu stess, għax fil-fatt segwejt xi ħaġa minn fuq Facebook, imma xorta sab il-ħin biex jiġi hawnhekk. Dr. Delija, grazzi ħafna tal-li ġejt, grazzi iktar milli tal-li ġejt tal-interess għax għadni kif sirt naf sakemm qed nitkellmu naqra miegħek illi anke inti missejt mal-missjoni fil-fatt. Għajdilna naqra x'kien ġelek biex tmur u x'ġelek tiġi hawnhekk, apparti ovvjament biex tagħmel l-appelli tiegħek. Nibda billi ngħid li nixtieq nirringrazzja għal kull min qed jipparteċipa ovvjament u jagħti l-ħin tiegħu qed nara studio miżgħut nies kemm iwiġbu telefonati, kemm wara l-kameras nies li ma jidrux. Inna minn nhar il-ġimgħa aħna fl-offsinar sewwa. Jiena naħseb lilkom ħafna iktar. Naħseb li lilkom tippreparaw għax naf xi tfisser maratona jien. U naf xi tfisser il-preparazzjoni, il-pjan, it-tħejjija u anke l-impenn. Però li nixtieq ngħid huwa da. Xi minn daqqiet ninsew jew nieħdu for granted kollox fid-dinja, nieħdu for granted il-fatt li nqumu filgħodu u nqumu fuq sodda. Illi nqumu mmorru niftħu u nsibu l-ilma u nsibu ilma nadif. U xi minn daqqiet forsi jkun ftit maħmuġ u nagħmlu għaġeb x'ngħidu jisu bil-ħamrija u jkollna xugaman. Mbagħad ninżlu niftħu l-friġġ u għandna friġġ. U nżommu l-affarijiet kisħin u niftħu jkun hemm il-ħalib, ikun hemm l-ikel u tfal tagħna jinżlu jsibu xieklu kuljum. Ninsew illi tmur l-iskola bit-trasport u jsibu fejn jitalmu. U noqogħdu ngerru l-indumu biex naslu it-traffiku għax nieħdu kollox for granted. Minn xi darba qatt mar ejja ma nużawx il-kelma missjoni għax dik hija itqal. Ma minn xi darba qatt mar f'xi pajjiż fejn dawn l-affarijiet kollha ħadd ma jista' jieħodhom for granted, jifhem illi hawn tfal u mhux mijiet jew eluf ma' miljuni illi filgħodu jqumu mal-art, filgħodu jqumu fuq l-injam, filgħodu jqumu u biex jixorbu jridu jimxu distanzi twal ħafin illi x'in jiġi xi ħadd biex jgħinhom ftit jiġru warajh ġo villaġġ biex ittihom lapes. Jiġru biex forsi kollhom pitazz, għax ġo moħħhom lapes u pitazz tfisser edukazzjoni li jibqgħu għalihom. Jiena nipprova niftakar kemm, imma aktar minn 25 sena ilu kont kelli iktar enerġija milli kelli llum, kelli ħafna iktar. Tuża mod ieħor issa l-enerġija. Indirizza mod ieħor. Però mort l-Etjopja jien, għand skola ta' sorijiet Addis Abeba, tlieta minnhom Maltin u oħrajn barranin, li forsi dak iż-żmien ġo moħħi s-sorijiet kienu jirrappreżentaw nies li jqumu filgħodu jitolbu u kont għad niżagħżugħ, allura forsi kont narhom naqra forsi spiritwali u naqra insomma ma xi jagħmlu daw. Mbagħad mor hemmhekk u tinduna li dawn huma eroj. Huma nies li jiġġieldu kuljum kontra kollox u kontra kulħadd. Illi tara din is-soru illi tiftaħ kanċell u jiġu 1000 tfal. U ma toqgħodx tajtu mhux ninsara jew Musulmani, ma tagħmilx differenza u jiġu. U xogħla kien di illi ttihom bajda waħda kuljum. U ġieli kien hemm xi tifel jipprova jieħu tnejn u kien qed taqbdu minn xaru ħalli kulħadd jieħu waħda kuljum. U kellhom skola oħra ħarar fis-sawt tal-Etjopja u l-isfida li kuljum għall-inqas tagħti ftit sostanzi, ftit ikel, għall-inqas il-tifel jew tifla waħda kuljum. U mill-kumdità tal-Università ta' Malta, daw l-affarijiet taħseb li huma affarijiet tal-modi, tal-passat, u tinduna li mbagħad tmur ġo sptar f'belt kapitali Afrikana ma' belt kapitali, niftakar l-isem l-isptar Menelek it-tieni. U jkun hemm min għax m'għandu xejn fit-twelid li tfal jiċċungom. Għax iktar hemm ċans li mbagħad jibqgħu jgħixu għax minħabba li jkunu tfal b'diżabilità jaqalaw xieklu għax iħennu għalihom. U tinduna l-estremità ta' faqar li aħna għas nistgħu nifhmuh. U jiena l-tfal tiegħi jekk nipprova nallimhom illi t-tfal tagħna igorru għax l-istazzjon tat television ma wasalx mill-ewwel fuq xi xriduh.
jew il-connectivity tal-Wi-Fi mhix qed taġġel biżejjed, jew iż-żarbun mhux sabiħ daqskemm riduh. U ninsew li hawn tfal miljuni li m'għandhomx żraben, ħwejjeġ, skola, ilma m'għandhom xejn. U allura l-messaġġ tiegħi huwa wieħed mhux ta' karita sempliċement biex inti tgħin lilek innifsek u tajt tagħmel xi ħaġa, imma billi verament nifhmu li hawn nies li jiddedikaw ħajjithom biex itejbu imqar ġurnata waħda ta' tfal mad-dinja kollha illi m'għandhom xejn. Veru prosit ta' dak il-diskors hawnhekk ħanejdlek mhux diskors ta' politiku, iżda diskors ta' bniedem illi mess mal-missjoni, mess ma' dawn in-nies kif spjegajtilna eżatt meta tmiss mal-missjoni, u hawnhekk qed titkellem int b'awtorità, biktar awtorità u x'vera. U llum il-Vanġelu tal-lum propju kien dan, meta lil Ġesu għax in-nies xommuk, tifhimni, jekk intix tibblafja magħhom jew le. Il-Ġesu ammirawh għaliex tkellem meta kien qed jitkellem u l-Vanġelu tal-lum għal minn mar il-Knisja propju għaliex kien bniedem li jitkellem b'awtorità, b'seta. Il-kelma tiegħu għax hawn min ħafna skużani ta' il-politiċi xi kultant, però n-nies jifhmuhom. Meta tkun qiegħed titkellem vera b'awtorità jifhmuk in-nies, qed tifhimni, u hawn qegħdin nifhmuk. Dr. Delija, għal xinti messejt, vera, u għat kelma importanti, ma nieħdu xejn for granted, kemm importanti din. Meta xinti messejt il-missjoni, intrajt dawn in-nies. U grazzi li titkellem b'dan il-mod illi inti il-missjoni biex ngħidlek nemmen ta' illi ġalitek tersa aktar lejn in-nies. Prosit. Grazzi ħafna, grazzi tal-li ġejt. Fil-fatt, naħseb l-iktar ħaġa li laqtitni jiena minn dak kollu li għattinti mhux l-oġġett il-kontenut tal-jat, imma l-attitudni u l-intenzjoni tiegħek illi kif qal tajjeb anke Don Ġwan, iktar milli politiku kont umli. U għalli li tkellimt b'awtorità, jiena rajt iktar umiltà min-naħa tiegħek mingħajr ma tipprova tgħaddi l-ebda messaġġ ta' kampanja politika. U hemmhekk ammirajtek iktar u grazzi ħafna tal-li inti l-persuna li Grazzi tal-li għajtuni, imma il-grazzi mhux lili, il-grazzi mhux lilkom, il-grazzi għandha tkun il dawk kollha illi jieħdu ftit ħin u jaħsbu biss, jalqu għajnejhom u jimmaġinaw xi ġifieri ikollok anke trabi mal-art. Eżatt. Jimmaġinaw xi ġifieri kieku għandna tfal tagħna illi m'għandhom xejn. U allura minn qalbi jekk tistgħu flok ta' tuftit iktar, dik tagħmel differenza tremenda. Hemm programmi fid-dinja illi jfhmuk illi b'1 € biss tista' tagħti lil manadif il-komunità sieħa. Jiena intqajt ma' nies teachers illi il-paga tagħhom f'xahar kienet ta' 7 €. Paga ta' xahar. Immaġina x'nistgħu nagħmlu b'dawn il-flus li qed niġbru u kemm jistgħu jgħinu nies fil-bżonn. Grazzi mill-qalb.